kif madwar 4 ġimgħat oħra suppost li se jiftħu l-bibien tagħhom l-iskejjel tagħna huma ħafna l-istudenti, il-ġenituri u l-edukaturi li għad m'għandhomx idea x'se jkun qed jiġri. Madankollu l-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana qed isserraħ ras kulħadd li l-pjan hu lest. Il-pjan huwa lest, però ovvjament ħajjiġi imħabbar waqt attività organizzata apposta. Iżda minkejja l-Ministru qed tajtek, il-professjonisti f'dan il-qasam qed jgħidu li l-konsultazzjonijiet għadhom ma ġewx konklużi, anke għax il-Ministeru għadu qed jistenna risposta mingħand l-awtoritajiet tas-saħħa. Għaldaqstant wieħed ma jistax jifhem jekk il-Ministru hux qed tiddeċiedi li tmexxi weħida, irrispettivament minn x'għandhom x'jgħidu l-professjonisti fis-saħħa u l-edukazzjoni, inkella hux qed taħbi l-verità. Għad ta' għalliema li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw li għad m'għandhomx konferma ta' fejn se jkunu qed jgħalmu fil-waqt li l-għalliema ta' suġġetti bħall-arti, id-drama, il-mużika u l-PSD fost l-oħrajn ma jafux se jkunu qed jgħalmu s-suġġetti tagħhom jew jekk se jkunu qed jitpoġġew fi klassijiet biex isolvu l-problema ta' nuqqas ta' għalliema. U dwar dan lanqas il-Ministru ma kienet kapaċi twieġeb. Tista' tgħidilna mal-qas jekk it-tfal ħajkollhom lezzjonijiet tal-arti, tal-music, tad-drama ma' teachers ta' dawn is-suġġetti, dawn it-teachers se jkunu qegħdin jagħmlu s-suġġetti tagħhom jew se jerġgħu jitpoġġew fi klassijiet. It-tfal ser ikollhom l-aqwa edukazzjoni. Lanqas ma serħet ras dawk il-ġenituri ta' tfal b'diżabilità li diġà kellhom sena ibsa ħafna u li matula raw lil uliedhom imorru lura ferm għax ma tħallewx jattendu skola fiżikament minħabba problema ta' nuqqas ta' LSIs. Ħadd serraħ ras il-ġenituri ta' tfal b'diżabilità li se jkunu jistgħu jattendu b'mod fiżiku mingħajr ma jkollhom restrizzjonijiet? Dwar id-diżabilità naħseb għandi kredenzjali biżżejjed għaliex mexxejt il qudiem dan is-settur. Ovvjament jintbagħtu jew l-iskola kienet fidejn il-ġenituri. Il-Ministru lanqas ma wieġbetx se jsir mill-istudenti tal-MCAST. Bħal ta' żmien sena l-kap eżekuttiv tal-MCAST James Kallejja kien ikkonfermalna li l-istudenti tal-kulleġġ se jkunu jistgħu jattendu fiżikament għal lezzjonijiet jekk tkun din ix-xewqa tagħhom. Iżda l-verità hi li l-biċċa l-kbira ta' dawn l-istudenti bil-ħniena tħallew jirfsu l-adba tal-kulleġġ f'sena sħiħa u mistoqsija dwar se jiġri din is-sena minn dawn l-istudenti il-Ministru ma weġbitx. Justin Caruana qalet li din is-sena sar reklutaġġ ta' għalliema ġodda, iżda ħadd ma jaf eżatt kemm hemm għalliema nieqsa. Fl-aħħar snin kien hemm madwar 400 għalliema neqsin mis-sistema edukattiva. Sa issa mhux magħruf jekk is-sitwazzjoni f'dik li huma għalliema neqsin baqgħetx l-istess, tjibitx jew marritx allar. Li hu żguru li kull ma jmur il-professjoni tal-għalliema qed titlef mill-popolarità. Bl-awtoritajiet mhux qed jirnexxielhom iħajru biżżejjed studenti ġodda għal korsijiet ta' għalliema.